Id-DB Group laqa l-iskrutinju tal-Kummissjoni Ewropea dwar il-proġett ta' City Centre f'Pembroke. Ma hemm xejn minn xiex nibżaw jew li naħbu, sostna id-DB Group fi stqarrija mibgħuta b'reazzjoni għal tweġiba li tat il-Kummissarju Ewropew Vestager. L-istqarrija tad-DB Group tisħaq li t-trasferiment tal-art biex fost l-oħrajn tittella binja ta' 38 solar u lukanda ta' 17 solar sar b'mod trasparenti. Id-DB Group jgħid ukoll li t-trasferiment tal-art sar skont il-valur tas-suq, xi ħaġa li anke l-Kummissarju Ewropew għamlet referenza lija fid-tweġiba tagħha u li din saret al kontrarju ta' dak li kien jiġri qabel. Hawnhekk id-DB referew għal dak li qalu d-Deloitte taħt ġurament fejn sostnew li meta ġew biex jivvalutaw il-prezz tal-art tkellmu ma' persuni oħra f'dan il-qasam ta' żvilupp f'San Ġiljan u wara dan l-eżerċizzju ġie kkonfermat li l-valur tal-art huwa ta' 60 miljun euro. Id-DB fakkar li se jkun qed jinvesti 300 miljun euro f'dan il-proġett u l-Gvern se jġenera dħul dirett ta' kważi 9 biljun euro fuq medda ta' 10 snin. Intant il-Kummissarju Ewropew Vestager kienet qed twieġeb mistoqsija ta' Ska Keller, membru parlamentari Ewropew Ġermaniża għall-Partit tal-Ħodor. Il-Kummissarju Ewropew sostniet li l-proċess kif sar ma jiddeterminax l-inkisru liġijiet marbuta mal-finanzjament mill-Istat. Fil-fatt l-Unjoni Ewropea ħarset lejn artiklu numru 107 dwar kif tiffunzjoni l-Unjoni Ewropea u rat li m'għandix pożizzjoni dwar jekk il-konsorzju għal proġett f'Pembroke ibbenefikax minn finanzjament tal-Istat. Il-proġett se jsir fuq l-art li kien jokkupa l-Istitut tal-Istudji Turistiċi u d-DB Group huwa marbut li joħloq 1500 impjieg. Fin-nuqqas ta' dan, il-ftehim jorbot li d-DB Group biex iħallas multa.